begging you. Please isimgħu sew dal-messaġġ, ħadd ma jiċċaqlaq minn postu. Anzi jekk għandek bżonn tmur toilet ngħidlek kważi ħajjar tmur issa ħalli ma titlef xejn. Kulħadd jaqbad il-Bibja f'idejh u jgħid warajja. Mulej Qaddis kellimni llejla bil-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu inti l-awtur tal-kelma. Għatini għarfin u revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek mulej biex permezz tagħha jiena niġi trasformat u mibdur f'persuna ġdida fil-ħsieb, fil-kliem u fl-għamil. Eħlisni minn dak kollu mulej li mhux ġej minnek. Opra fija mulej bl-Spiritu Santu l-kelma ħajja tiegħek. Bħal Marija nitolbok mulej Qaddis. Ħajsir minni skont kelmtek. Niddikjara li dini għal-kelma qaddisa talla li jien għandi dak kollu tajt li jien għandi, jienu dak kollu l-Bibja tajt li jienu, u jiena kapaċi dak kollu l-Bibja tajt li jien kapaċi. Jiena les għal-kelma tiegħek mulej u għattu għatt iktar. Ma nerġa' nkun l-istess iktar. Fl-isem glorjus ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Halleluja. Illum ħankompli nitkellem fuq il-battalja spirituali. Pratikament illum hija id-9 lezzjoni fuq il-battalja spirituali. Kemm hawn minnkom smajtu kollha l-messaġġi kollha fuq il-battalja spirituali minn 1 sa 8. Kollha smajtuhom? Please, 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 issimgħu sew. Iftħu widnejkom sew għal dak li ħanejdilkom il-lejla. Kemm hawn minnkom ma smajtu xejn mill-messaġġi fuq il-battalja spirituali, ma smajtu xejn. Kemm hawn minnkom ma smajtu xejn minnhom. Għal dawk li jintom ġodda, il-Matthew nilqawha fostna u oħrajn ġodda hawnhekk fostna nilqawkom River of Love. Halleluja. Però ħanajdilkom malajr biex impoġġi l-kollha kemm aħna fuq l-istess stampa kif ngħidu bil-Malti jew put us all on the same page. Ħanajdilkom il-5 prinċipji li l-Spiritu Santu li għallimni li għandu li ssir f'kull battalja. Number 1, kulħadd jgħid warajja, jiena spiritu. Amen. Da spiritu tajjeb. U veru, jekk inti għandek il-mulej spiritu tajjeb. Il-problema mhux spiritu li dik il-problema huwa l-ġisem. It-trap. Għalhekk kultant għandek bżonn tfarfira u tiġi għal service. Amen. Nisimgħu nisem. Jiena inti spiritu, kulħadd jgħid jien spiritu. Ejt il-dak taħdejk jew il-dik taħdejk int spiritu. Għandek ruħ u tgħix f'ġisem. What you see, ejdla, jew ejdlu, what you see is not what you get. There is a lot more that you do not see. Hemm ħafna iktar li m'intix tara, però bl-għajnuna Alla bl-Ispiritu Santu tista' titgħallem tibda taraħ u tarfu. Number 1, jiena u inti ngħixu f'dinja spiritwali, jiġifieri id-dinja ir-realm, dak li jgħidulu l-spiritual realm, ir-realm, l-sfera spiritwali hija ħafna ikbar mill-sfera naturali. Id-dinja spirituali hija ħafna ikbar mid-dinja materjali. Dak kollu li jiena nara b'għajnejja, immiss b'idejja, nisma' b'widnejja, nxomm b'mnieħri, dak kollu li jidher u li nħoss kollu ġi mid-dinja li ma tidirx, l-ispirituali. Dawn huma prinċipji li ripetejthom kważi f'kull lezzjoni ħarġa ripeti issa din. Id-dinja spirituali hija dik li hija għal dejjem. Id-dinja naturali hija dik li hija biss għal żmien. Qabel ma kont hawn int, id-dinja kienet tiġi hawn, id-dinja spirituali, u la titlaq minn hawn int, id-dinja spirituali ħaduna dawn. Tifhmu? Il-dinja spirituali, the spiritual realm, ir-realtà spirituali, taffettwa id-dinja naturali viżwali. Jiġifieri dak li ma jidirx jaffettwa lilek li tidher. Dak li ma jidirx fi spiritu qed jaffettwa, qed ibiddel, qed iġedded, qed jinfluwenza
dak li der, kulħadd jgħid warajja, id-dinja spiritwali qed biddilni, qed tinfluenzani. Għodu attenti. Għax jew tinfluenzak mod jew ieħor. M'hemmx post neutrali. Jiena u inti maħna qatt neutrali. Sewwa, ma jekk inti jekk ikun hemm xi darba l-ħażen, jiena fejn nagħmlu mod l-abort, pereżempju. U inti xi ħadd jgħidlek, ara jiena ma rid ngħid xejn, jiena rid nibqa' neutrali. M'intix neutrali, inti qed taqbel li jseħħ. M'hemm qatt neutralità fil-ħajja. Sewwa anka meta jiena u inti anka meta nivvotaw, meta tiġi l-elezzjoni u nivvotaw, qatt m'inti neutrali, jiena ma rridx nivvota ħadd, le xorta tivvota. Lil min ħajitla, inti qed tgħinu jitla. Għax dak li jriduh, ħajtalawh. Jiġifieri m'hemm qatt neutralità f'dil ħajja, jew V, jew A, jew black, jew white, jew up, jew down, jew west, jew east, m'hemm qatt in the middle. Jew fl-ispirtu tal-Alla, jew fl-ispirtu tad-dinja. Jew jinfluenza Kristu, jew jinfluenzak l-Antikristu. Jew fik hemm l-ispirtu ta' Kristu tal-Alla, jew fik hemm l-ispirtu tad-dinja. M'hemmx spirtu tiegħek maqtuħ indipendenti mill-ispirtu tal-Alla u mill-ispirtu tad-dinja. L-ispirtu tiegħek int jew ta' Alla jew tad-dinja. Missierek l-istess. Jew għandek missierek tas-sema missierek, jew għandek missierek ta' din id-dinja, d-demonju missierek. Ma għandekx missierek neutrali ieħor int apparti minn dawk it-tnejn. Ifmu għadi aħwa. Għalhekk jiena u inti msejħin biex nagħmlu għażliet. U li ma tażilx, għażilt. Batta di naqbduha ta' daħluha fil-pedament magħkom. Leħina ma rridx ikolli xi ngħid, mela tgħid. Il-fatt li inti bajt silenzju quddiem il-ħażen, għażilt li l-ħażen ikompli jsir. Mela għażilt, iddeċidejt. Battu għadi. Ma hemm qatt, jiena u inti qatt maħna neutrali quddiem Alla. Qed tifhmu għadi naħwa? Għalhekk jiena personali għalkemm mhux nitkellem fuq hekk ta', imma nemmen li l-Kristjani għandhom jivvotaw, issa min jivvota suppost għandek il-kuxjenza tiegħek biex tmexxik. Imma li tibqa' silenzjuż xorta vvotajt. Forsi il-vot ma tfajtux fil-kaxxa, imma d-deċiżjoni tiegħek għamlet differenza ta'. Qed tifhmu Is-sisimgħu ħanidkom il-5 prinċipji li dejjem joperaw fil-ħajja tiegħek kontinwa. Amen? Mela, number 1. Fid-dinja jinstabu żewġ opponenti. Għandek l-Alla u għandek ix-Xitan. Amen? Taħt Alla għandek id-dawl, il-verità, it-tjubija, il-purità, dak li huwa unur, onorabbli, awtorità, ordni. U taħt ix-Xitan għandek dak kollu li huwa ħażen, ta' dlamijiet, gideb, perverżjoni, diżunur, konfużjoni. Dak huma żewġ opponenti differenti. Jew qed topera f'waħda, jew qed topera f'oħra. U għal dawk li minna li qed toperaw fit-tnejn, ħa nassigurak li m'intix qed topera xorta fid-demonju. Hello? Għal dawk li minna l-jom, u jgħam billi nidneb naqra, u jgħam billi nawwex naqra, Alla ma. Jgħidlek mela-inti tax-Xitan. Ħanejdilkom biex tifhmu dan il-prinċipju sew. Immaġina li jiena li żewġ il-Mart 12 sena ilu fid-22 ta' daħħa nagħlqu 12 sena miżewġin bil-glorja tal-Mulej. Bil-grazzja u l-għajnuna tal-Mulej. Imma immaġina jiena li l-mara tiegħi ngħidilha jiena lilek iżewwixtek u rajt għamilt commitment miegħek, imma darba fix-xahar jew darbtejn fix-xahar kull 15 hemm oħra imur qatta sija magħha. Sewwa u norqod magħha, imma tħabbix rasek, bija għandek xansieħ, jiena nkun miegħek, il-biċċa kbira ħankun miegħek, x'taħseb li mara tgħidli kara kemm għandu qalbu tajb ar-raġel tiegħi. Kemm hu ġeneruż ja ħasra. X'taħseb li mara tiegħi tgħidli? Tgħidli, hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more. Amen? Żgur! U għandha elfet raġun.
Għax jiena jew kompletament tagħha bħala raġel ta' żwieġ, jew xejn mhux il-biċċa kbira minni. Issa jiena u l-mara persi aħna Kristjani qabel il-mara malla. Jiena qabel ma żewġ il-mara, ma żewġ il-mara, iżewġ raġel. Jismu Kristu. U anka mara, il-mara żewġ il-Kristu qablet ma żewġ ġenili. Il-qlbija kieku ma għadx ma konna nistgħu neħlu żgur. Għax Kristu huwa il-juħu li ma jaqtaqat. Halleluja. Amen. Allura, Alla, għalek tifmuhom dawn l-affarijiet jiena u inti ħafna drabi ma nirrealizzawx li ma naħsbu bħal Alla. Alla mhux iridek il-ħadd jew issib fil-għaxija u mbagħad il-komplement tal-ġimgħa tax-xitan ma ngħidlek inti dejjem tax-xitan. Għalhekk jiena u inti rridu ngħixu ħajja qaddisa, ġifieri maqtuha u mwarba u komplement mwarba Alla. Sa ma jfissirx ma nisbaljax, imma ma nistax niġġustifikaw u hija l-mulej jifhimni. Alla m'għandux problema ta' misunderstanding tal-lingwi. Alla jifhmek u ra li inta żilt lid-demonju. Full stop. Għaw Malta, mux Malta bista, u għaw dex madwar dinja, il-bicċa kbira ta' dinja huma satanisti. Xaru cosa. Mela, għaxek inti ta' Kristu, inti automatikament ta' xitan. Issa qabli ma jafux konxjament li huma ta' xitan, imma huma. Għax Kolossin kapitlu 1 vers 13 b'aktar mod ċar tgħidlek li qabel aħna konna maħkuma minn salta ta' dlamijiet. U meta ġejna mwilda minn ġdid ġejna trasferiti u lajna l-akbar transfer f'ħajjitna u ġejna trasferiti fis-salta ta' dawl ta' Ġesu Kristu, halleluja, amen. Qabel kont maħkum bid-demonju. Anke meta mort il-Knisja kont xorta tad-demonju. Anzi, il-mexxejja li kienu jmexxuni f'dik it-tip ta' Knisja jew jabdis reliġjon, u kollu ma kienu ta' demonja, għax kienu ġustifikaw li kont qed nagħmel, għax kienu qed jgħidu li ma jimpurtax il-mulej jifmek, u mhux kulħadd jagħmel hekk, u ma l-aqwa li tħobba, u mhux xogħol ma jimpurtax, l-aqwa li ma tweġġel il-ħadd. Anzi wieħed minnhom meta kont noqgħod San Francisco kien jgħid li hu x'jagħmel. Ħalli jiena nħossni tajjeb. Mela. Għalhekk fil-Ktieb tar-Rumani kapitlu 11 sa 13 tgħidlek il-fdaq Alla l-poplu Alla huwa ftit tal-fdaq biss ir-remnant. Minu minnkom Alla biss jaf. U jiena xi kultant ikun naf minnu Alla u mhux Alla. Napprezza li tiġi river of love u ejja. Imma l-ebda garanzija m'għandek li tiġi river of love ħad tidħol il-ġenna da. Issa tiġi aħjar tibqa' tiġi river of love marit forsi xi darba tfiq. Bħal ma ta' xi ħadd xi kultant imorru l-isptar u ma jfuqux l-ewwel darba li jaslu. Għandu jagħmlu ġimgħa ta' kura taħt osservazzjoni intensiva xi wħud minnkom għandkom bżonn tiġi sal-ITU. Under intensive care. Halleluja. Amen. Saqsi li dak taħdejk jew dik taħdejk għidhom do you need some ITU? Għandek bżonn tiġi sal-ITU int? Under some intensive care. Halleluja. Lejla madwar 300 ruħ ġew l-ITU. Halleluja. Li kieku marru l-isptar l-ITU veru, sawa kieku żgur tom rashom u kieku dex kemm qed jiġennu. Imma ma jafux li l-ITU għaqjad vera. Illum intom il-lejla għalhekk qed ngħidilkom tidħlu fl-ebda Facebook, tidħlu fl-ebda internet u isimgħu sewx il-mura għandu kelma għalik li tieħilsek biex inti tbetwet il-pjan tagħna fil-ħajja tiegħek. Amen. Halleluja. Number 2. F'kull battalja hemm premju. Il-premju ma l-erwieħ, id-dominju fuqek, il-qawwa fuqek. Ħanitkellem fuq aktar di. Kun għamda 3, punt 3, mux kun għamda 3, ma kun għamda 3 wkoll. Punt 3. Kull battalja għandha territorju, kull ħadejda warajja, kull battalja għem territorju. Il-territorju huwa ruħek, qalbek, il-familja tiegħek, il-żwieġ tiegħek, il-ministeru tiegħek, l-iskop tiegħek. Però fuq daħ niftaħ.
qabel ħareġa niġi lura għal punt 3 dal-waqt. Ir-raba waħda. Kull battalja għandha l-armi. L-armi ta' Kristu, l-armi tagħna falla, Bibja tgħidlek huma potenti, huma qawwija, huma divini, huma ġejjin mis-semiet, bis-sema, uħud mill-armi ħansemmuhom malajr. Id-dem ta' Kristu, is-salib, l-Ispiritu Santu, l-kelma tal-Alla, il-qdusija, il-fidi, l-onestà, l-verità, trasparenza, l-fejqan, il-fidi, l-imħabba, l-unità, prosperità, ordini divina, dawn huma kollha armi fis-salta tal-Alla. L-armi tax-xitan, il-gideb, il-qerq, id-diżubidjenza tiegħek, in-nofs il-veritajiet li inti aċċettajt u attenta għal xiex tisma'. Il-mart huwa l-arma tad-demonju, ir-ribellioni l-arma tad-demonju. 5. Kull battalja fiha strateġija. U l-istrateġija Alla għandu strateġija u d-demonju huwa strateġija. Illum ħanitkellem fuq l-akbar strateġija li nemmen li d-demonju għandu kontra tiegħek. U hija kontinwa, hija waqfin, u d-demonju ma jgħux break fuqha. U ħanejdlek, tant hija perikoluża li l-istrateġija li issir fejn ma tidirx. Din l-istrateġija, battalja spirituali kontra tiegħek kontinwa, hija tant hija perikoluża li ssir fejn ma tidirx. Għax jista' jkun bħalissa għandhom kollha dejjem il-battalja u ma nafx għax ma tidirx. Inti kollok ħiel ta' ma inti tkun taf. Imma l-individu biss ikun jaf. Raġel jew mara jistgħu jkunu miż-żewġin f'dak l-istess saqaf, fl-istess sodda, jistgħu jkunu qed jinħabbu u r-raġel qed jaħseb fuq 1000 mara oħra. U l-mara ma tafx. Għax dak li għadej minn moħħu ma jidirx. L-istess għal-mara, tista' tkun ma' raġel tagħha, jistgħu jagħtiklu candlelight dinner u minn moħħha għaddej dak ir-raġel, jew dak il-boyfriend, jew dak li għamlet chat fuq mal-Facebook, sewwa jew dak li bagħtilha messaġġi. Għaddejn il-maħni l-ħsibiet minn moħħa waqt li r-raġel qed jgħidilha kemm jiena kuntent bik, kemm nirringrazzja l-Alla għalik u di qed taħseb fuq dak ir-raġel. Sewwa? Din hija battalja perikoluża għax inti tiġilada waħdek. Isma'ni aħwa. Meta xi ħadd huwa marit taf li hemm assignment tal-għadu kontra tal-bniedem għandu marda, għandu virus, għandu tumur, għandu kisra, tara, kulħadd jara di. Allura hija battalja li inti tista' taqbad il-ħuk jgħidu jitlob miegħi. Nistgħu naqdu miegħek, imma kieku jiena lejja l-pastor ngħidilkom isma' għandi battalja ta' imma ħadd minnkom ma tafu li jiena meta niġi hawnhekk inkun imlebleb biex imur nieħu l-ħaxixa. Infatti għadni kemm ħadd qabel ma ġejt. Ħadd daqsxejn spinaċi. Għal grazzja ta' Sidi Ġesu Kristu m'għandi l-ebda tlebliba tal-ebda tip ta' ħaxixa, imma ħanejdilkom ħaġa. Għaw pastors u għaw nies jitlu għaw fuq jista' jkollhom. Hemm nies wara, hawnhekk u din. Li inti qed hawn tisma' l-kelma tal-Alla u bħalissa taħseb ma li ma mara ħatmur, ma li ma raġel ħatmur, ma li ma fej ħatmur tilab il-lob tal-azzard, fej kif ħad irranġa fuq dak il-business deal li għamiltu taf li għamiltu bil-qer, allura tipprova tewna bħalissa kif ħad għamil biex ma tinqabadx. Għaddej battalja int! U waqt li kulħadd jaħseb wara dak kemm hu raġel Alla, ara dik kemm hija raġel Alla. U int għaddej battalja laqqas ħadd ma jaf biha li fint! Ix-xitan u Alla. Amen, aħwa? Għalek li għawinti dinja battalja li għawinti għaxwaru nġildu bir-reqqa u rridu noqogħdu attenti għax jiena nista' tipprakalek il-kelma minn fuq il-pultu. U jekk ma noqgħodx attent, jiena qalbi tkun imħassra.
nista' nkun qed ngħin il-foqra, nista' nkun qed nagħti il-flus biex nibnu nkopru nibnu ngħinu l-orfanatrofji li għandna fil-Uganda. Ħalleluja nistgħu nkunu qed nissapportjaw il-programm ta' ħabbejtek u dan huwa kollu xogħol tajjeb, imma intaw maħkum. Għaw tax-xitan. Il-territorju mhuwiex talla huwa tad-demonju. Għax il-battalja territorju number 1 huwa moħħok, ħsibijietek. U hija battalja li inti se tiġlidha waħdek. Ma lejla jekk qed ngħidlek titlaqx minn qabel ma nitolbu għalik. M'għandekx għalfejn tiġi tgħidli pastor jiena l-battalja tiegħi hija pornografija. Jew il-battalja tiegħi jiena hija li mur ma' nisa jew mur ma' l-irġiel jew ma' tnejnhuma. Sawa, jew nikdeb, ma nistax nieqaf nikdeb, jew nkella nilgħab lob tal-azzard, jew ma nistax għandi odju kbir meta nara dik il-partikolari li noqtolha, avolja mhix ħanagħmilha ma kif ħadd ma jafda? Min teraħ, fejn teraħ da? Imma la teraħ. Kemm hi perikoluża l-battalja? Kemm hija strateġija potenti tad-demonju? Halleluja! Morru fil-ktib ta' Mattew. Qed tifhmuni aħwa sew. Mattew 22, dan l-istess passaġġ issa ssibu f'Mark kapitlu 12 u anke f'Luqa kapitlu 13 jekk nisser żball. Ma f'Mattew kapitlu 22 nisimgħuha. Mattew 22. Ejt wara ja Spiritu Santu kellimni. Spiritu Santu għejni. Trasformani. Ejt il-kalma warajja, kull trasformazzjoni tibda l-ewwel b'revelazzjoni. U r-revelazzjoni tiġi minn hawn. Issa, irrida ma daqsxejn ta' distint. Għax fil-Grik u anke bil-Malti u bl-Ingliż, il-moħħ u l-ħsieb huma żewġ kliem differenti. Għandek dak li ngħidulu aħna is-suke li huwa l-ħsieb. U mbagħad għandek dak li jgħidulu ħanidilku kelma partikolari l-istudju tal-moħħ xejdulu. Psychology. Imma hemm kelma oħra, nsejx ismu jekk tibda. Bħal psikjatrija. Imma le mhux hekk, imma hemm kelma oħra nsejta, ma jista' nara sabiex. Tibżawx. Għax għandek il-moħħ il-muskolu u għandek il-moħħ il-ħsibijiet. Fil-Grik huma żewġ affarijiet differenti. Thank you. Neurology. Neuro huwa dan il-moħħ il-muskollu. Is-suke huwa l-ħsieb. L-aġir, il-feelings, l-emozzjoni dawk huma s-suke. As-saċ id-demonju nisa nissigurak li jridhom it-tnejn. Sewwa? Imma issa nitkellmu daqsxejn fid-dettall fuqhom. Neuro. Mela, fil-ktib ta' Mattew kapitlu 22, vers 30, għanibdaw minn 34, il-Farizej meta semgħu kif is-Sadduċej kienu saddilhom ħalqhom, halleluja, inġabru madwaru u għed minnhom għaref fil-liġi qabilu din il-mistoqsija biex jġarbu. Mallem, li huwa l-kmandament l-ikbar fil-liġi? Qalu Ġesu, isimgħu għal-kmandament l-kbir. L-akbar kmandament, isimgħu nisew. Kulħadd jgħidu warajja, ħobb il-mulej, Alla tiegħek, qalbek kollha, b'ruħek kollu, b'moħħok. Għaw ġiwt minnkom għandkom battalja ekbar, għandkom moħħ ikbar u ħadd ieħor. U b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U tieni jiġbu ħobb il-għajrek bħalek nifsek. Jekk inti għandek problema ta' droga,
Il-problema mhijiex fit-trap u laqqas f'xi tpejjeb li tħol ma' l-sienek. Il-problema hija hawn. Jekk int għandek problema fuq in-nisa jew l-irġiel, il-problema mhijiex is-sess jew l-ormoni, hija hawn. Jekk int għandek problema għax tisraq u bħalma jgħidu bil-Malti tisroħ in-nies, il-problema mhux għax għandek il-kont jiġi tħallas, kulħadd għandu l-kont jiġi jħallas, il-problema hija hawn. Il-problema mhux għax inti tikol ħafna u kull ma tara quddiemek tiddivoraħ, il-problema hija hawn. Il-problema mhux għax tgħaddi quddiem bar u għalla għad tmur tixrob u tieħu pinta mbagħad tieħu tnejn u mbagħad tispiċċa l-pinta. Il-problema hija hawn. Hawn! Aħwa, ipproteġu ħsibijietkom. Dan huwa target number 1 tal-għadu. Tidnejlek mi fejn jibda d-divorzju. Id-divorzju ma jibdix mill-qorti ta' u laqas minn l-avukat. Jibda minn hawn. L-adulterju ma tibdix il-moment li tidħol ġusu d-dama mara li mhix martek. L-adulterju minn hawn. Kemm hawn jiġu nisaw u jiġu hawn. U ma li jitilqu minn hawn xorta jmorru l-pejpu jħaxixa, xorta jmorru jilabu l-lob tal-azzard, xorta jmorru jitfittxu mara jew jitfittxu raġel li mhix martom jew żewġhom. Għaliex? Għax hawn ġismek qiegħed river of love imma moħħok idej fidej x-xitan. 100%. Għalhekk il-Bibli tgħidlek Alla jaf min huma vera tiegħu. Il-mistoqsija hija di. Id-darba ddurx lejn martek jew żewġek jew il-ħabiba jew il-ħabib. Id-darba għamel test konxjenza ġenwin tal-kuxjenza tiegħek u tgħid jiena ħsibieti moħħi huma veru Alla. Għax jekk mhumiex ħsibietek u moħħok Alla, xejn minnek ma Alla. Taf xejdula, taf xejn żejħira din hawnhekk? The control tower. The moment this time this is controlled, the rest of the city is controlled. Il-kumplament tal-belt huwa kontrollat. Jekk dan huwa l-tower, il-control tower, ġismek kollu kontrollat. Għax moħħok ma jimxiex waħdu. Moħħok jimxi għax ġismek jirrispondi għas-sinjali ta' moħħok. U din hija battalja tista' jkollok l-anointing 16 l-anointing differenti. Jista' jkollok l-anointing tal-qassis, tas-saċerdot, tal-papa, tal-isqof, tal-apostlu, tal-profeta, tal-pastor, tal-teacher. Jekk ma tipproteġix xaw, xorta waħda, ix-xitan għandu klejma għalik. Jiklejmjak xorta waħda. Mela jiena u inti, meta ngħidu imma l-mulejjer qalbi, imma l-moħħi tax-xitan. Kemm jgħidu għadi? Imma l-mulejja fa' qalbi ta' ejja. U inti taf li sej l-infern. Da xina mur ma' waħda, mela. Inti mhux moħħok biss imur ma' waħda da. Meta tmur ma' waħda tuħu ġismek kollu qalbek kollha magħha. Meta tidħol meta tuħu droga, mhux moħħak waħdu jimur ibejjeb għal ħaxixa jew id-droga jew il-kokaina jew whatever, jew l-ismek jew il- ġismek kollu jmur ibejbu. Meta tisra' inti, ma mhux idejk waħda tibda bħal li Adam's Family dik li tibda ġwara. Ġismek kollu jmur jisraq. Għalhekk aħwa ix-xitan huwa strateġiku. Ix-xitan ma liħaqqas jimporta li inti tiġi l-fellowship river of love. Basta għandu moħħok. Basta għandu ħsibietek. Halleluja. Fejn imur moħħok imur il-komplement ta' ħajtek. Mor fi ktieb ta' Mark 5.
Taqbad xi ħaġa ħwa. Kemm minnkom il-lejja tgħidli Pastor kunu onesti magħkom infuskom. Jiena nista' li għajdejja magħkom m'għandi l-ebda problema ta' xejn. Li inti tgħidli Pastor hemm xi ħaġa jew hemm affarijiet li nixtieq nħeles minnhom u l-lejla jrid nħeles permezz tal-kelma u qawwa tal-Law tal-Ispirtu Sant ħolidejk. Halleluja. Glorja l-mulej. M'għandi l-ebda dubju anke dawk li ma lejtux idejkom xorta waħda nemmen hemm xi ħaġa żwu. Jista' jkun jissejjaħ ir-raġel, il-mara, l-kelba, l-pappagall tal-grocer, il-pastor, il-mara tiegħu jew nkella l-leadership. Xi ħaġa hemm. Id-droga, il-flus, it-tlablib, l-ikel. Mark kapitlu 5. Però għodu attenti. Għax dak li jaħkmek jikklejmijak bħala tiegħu. U dak li jaħkmek jista' jkun imbit. Jista' jkun te. Ħarelkom ħaġa ħwa. Issa, ċertu affarijiet mhumiex ġnub, ovvjament jekk inti tgħidli jiena nħobb nomod iċ-chewing gum kuljum. Sewwa, pereżempju jiena dejjem iċ-chewing gum jemtindinaw. Sewwa, mhux ġnub. Imma jekk il-mulej jiċċellenġjani fuqha sa xi ħaġa mhix ġnub, imma xi ħaġa li ma fejk li ma taf li ma d-nub affarijiet, taf, memżon ngħidlek isma' nispellihomlok jiena. Imma jekk hemm xi ħaġa li forsi mhix ġnub per se, imma Alla tgħidlek isma' dik għadha tikkontrollak ta'. L-għadha tikkontrollak dik l-erja mhux qed tikkontrolla Kristu. Alla m'għandu din l-istess ħaġa bħal flus. Kemm ipallaw in-nies fuq il-flus. U ċertu nies ipallaw fil-vojt. L-iktar nies li jgerglu fuq il-flus, fl-esperjenza tiegħu ma l-iktar nies li huma maħkuma minnhom. Għax in-nies li jagħtu ma jgerglux, u n-nies li jgerglu ma jagħtux. It's a really strange thing. In-nies li jagħtu għax għandhom qalb ta' jaħobbu jagħtu. Ma jgerglux, għal bniedem li jgerger. Da mhux problema ta' flus għandu, da problema ta' idolatrija. Alla tiegħu ma jismux Jahwe, jismu euros. Għax għandek maħkum qalbi! Sa ftit jiem oħra, snin oħra, u l-mwedi klomor, u teħx ħajtek mimlija, mhux ġast idna l-ispazju xaw fejta. U teħx ħajtek kollha, ħajġoruk f'kaxxa trap. U jgħaddu ftit jiem, jagħmlu l-ewwel ġimgħa jimmissjaw il-vojt tiegħek u mbagħad wara ġimgħa jirreplacek b'xi ħaġa oħra. Television program b'kelb bil-pappagall imorru jekk ħalejtlhom xi waħda imorru b'xi kruża fuq rasek u fuq xarek u miskin nagħla joħassra miet imma nagħla miet għax imorna kruż. U inti tgħaddi minn dil-ħajlaqas li kieku qatt ma eżistejt. That's a very humbling experience. Ġieli notajtu intom. Jina l-missieri għawdejtu 70 sena. Meta miet missieri naf li ħalla xi ħaġa vojta f'qalbi u bħal fil-ommi, speċjalment uħti u uħti. Imma xi kultant ħares ngħid imma ta' veru kien jeżisti. Isu qatt ma eżista. Ħajti kompli għaddejja. La jiena nitlaq ħajjitkom titkompli għaddejja. Għadok li titilqu qabli jiena nibgħaddejnalkom. Aħwa. It's not worth it. It's not worth it. Ipproteġi ħsibijietek. Għax għandek battalja kontinwa. Ħsibijietek u jekk jaħkimlek ħsibijietek ix dan ħakmek. Ħakmek, nsiet ħakmek. Mark, kapitlu 5. Għalek għadilkom, please. Fissem Ġesu Kristu nitlobkom. Bħalma qal Pawlu. Titilqux għalissa, nitlob magħkom il-lejla. Għax ħafna minnkom id-deliverance irid jibda minn hawn. Mhux tab xejn Ġesu jgħidilna qogħdu attenti x'taraw. Qogħdu attenti x'tisma'. Nitkellem ma' aħwad il-ġimgħa. Ħin u ħuna li għalli daw il-3 xhur għadda minn konfużjoni. Għax fetaħ il-bibien għax xra, x'sema. Isma' qalbina ma noqgħodx noqgħod narbel kull preacher li noqgħod nara fuq il-YouTube ta'. Le!
Inti taf xi kell tħobb. Per eżempju, jiena u l-mara, nħobbu Chinese, nħobbu Indian, għalkemm jiena li kien nħobbu Chinese u Indian. Sewa, nħobb il-mara tħobb is-sushi, jinnaf, nħobbu kollu jiena sushi. Imma, u interessanti, l-aptit tagħna jkun più o meno ġimgħa wara ġimgħa l-istess tip ta' aptit. Per eżempju, jiena peress li ommi tallatni nieħu l-brodo tad-deġiġa, xi kultant il-mara jgħidilha għamel il-brodo tad-deġiġa. Għax it-taste buds tiegħi huma dawk. Ma għax jgħidil isma' għamil li ħaġa differenti, illum għamil li pratt tal-Indja, darbohra għamil li pratt tal-Pakistan, darbohra għamil li pratt tal-Ċiniżi. Nations for Christ? Amen. Ismawni, dil-ġimgħa sirt naf li persuna li kienet hawn uża Alla anka biex bil-qawwa tal-Alla għax ma proteġġiet ħsibijietha illum taf fejn waslet li qed tippretka li l-pattiġġiet għadhom ma ġiex. Dil-ġimgħa veru sister. Intqajt ma' xi ħadd allura intaqa' ma' daw il-persuna povra li kienet imwissa mwissija ħafna. U ntaqgħet ma' dil-koppja u qalilhom il-pattiġġiet għadu l-qasġi. Aħwa, kif jista' jkun minn dan it-talim? Min talim tal-kelma talla tara l-qawwa talla qudiem għajnejk, tara nies inħelsu nies ifiequ. U tmur lura daqshekk miżeru. Tixħad id-divinità ta' Kristu. Ma tibqax temmen fit-Trinità. Aħwa daw mhux ċajta. Tidnejlek minn fejn beda. Minnaw! Ma proteġu ħsibijietom! Għax il-kurzita qatlithom. Not the cat, it killed him! Taftukru għadak il-program, il-group, Curiosity Killed the Cat. They should have named that group, Curiosity Killed the Man. Remember what killed Adam and Eve? X'qalt li għadilla Adam u Eva? Il-kurzita barra mill-arfin li tom Alla. Alla għalhom tforru xem, u tmissu u tiklu dik, mela l-kurzita ħanamlu dak kollu u fetħu li l-mifusom għala valanga ta' demoni, għax id-demoni u l-infer ġemmu fuq l-dinja. Aqbad il-kelma u kula! U mux għat tismaru xmara ċwix mandom xjamlu f'ribellioni l-lum il-ġrada jmexxjom il-xitan. Taf li għaw nis jmexxjom il-xitan? Tidnejdilkom kemm hawn nies jmexxjom il-xitan? Il-maġġoranza. Għanna nis fil-gvern jmexxjom fil-xitan, il-xitan, li xi fiha, għanna nis fil-Knisja Kattolika jmexxjom il-xitan. Nis fil-Knisja Evanġelika madwar id-dinja, Luterana, jmexxjom id-demonju. Għaddi kif rajt fuq il-Facebook, ġo skola Luterana. Tiftak, ma nafx jek tafux minnkom, meta kien hemm reformazzjoni fil-Knisja ta' madwar 500 sena ilu, meta Luteru li kien qassisu ħada kontra ċertu imbarazz li l-Knisja tal-u għabdet tal-lem u kellu raġun dak iż-żmien, għax iridu jistikjaw mal-kelma qaddisa tal-la u kellu raġun, sewwa. X'għamel? Illum il-ġurnata mhux kollha ovvjament, Knisja partikolari, ma nafx li ma pajjiż għandhom fil-Ġermanja, ġo l-playground poġġewhom affarijiet tal-ateji. Ateizmu. Jalmu tfal fuq l-ateizmu. Ġo knisja ġo skola suppost Kristjan. Mela, da bħal ma taġħat jgħidlek kien Kristjan. Ma sa nafsi titti kwalifikata dik. Kristjan ġifieri. X'tip ta' Kristjan? Għetrif muħwa. Għalix, għax ma proteġawx ħsibietom. Mark 5, ħanaslu xil-arbem, 15. Halleluja. Mark 5, vers ġew ħdej Ġesu u l-dak li qabel kien maħkum mix-xitan u li kellu l-leġjun ġo fih raw bil-qeda libes u moħħu f'siktu. U baqgħu mibluha bil-biża. X'inhi di? Inta qabattux ħaġa fija di. Meta
meta nħeles mis-xitan, moħħu ġie f'siktu. Battu għadi. Bl-Ingliż għalek he came in his right mind. Ġifieri x-xitan influenzalu moħħu. Nies, meta naraw nies jinħelsu aħna minn xitan hawnhekk. Meta jkun qed jinħelsu jimmanifestaw, ma jkunux jafu li qed iqattaw ħwejjiġ, ma jkunux jafu li qed itajru s-siġġiet, ma jkunux qed jafu li jaffendu lili jew jaffendu dak ta' wara madwaru. Ma jkunux jafu. Għax moħħhom ikun maħkum komplet. Issa meta jinħelsu, bħalma darba ġittejt li oħt, waħda minnhom, Arkli skużani pastor, Arkli għax bdejt najrek u bdejt nwerza meta rajtek Arkli ma dak mhux jien kont, qed jinkont naf li mhux inti. Kont imbierek meta Arkli. Arkli ma meta bdejt titlob fuq inti, Arkli mhux ilek rajt il-Kristu. Wow, I felt good about that. Ma naf li minix Kristu li benta dal-ħaj. Imma meta jina u inti verament nejxu fi Kristu, meta jara li lak ix-xitan jara Kristu. Halleluja. Amen. Iġifieri x-xitan b'mod dirett jaħkim li ħsibijiet kulħadd jgħidha. Mod dirett, ix-xitan jaħkem il-ħsibijiet. Ara ġejja bomba. Kif jista' jkun bniedem illum jgħidlek jien ma naqbilx mal-abord. Jgħaddu sena, sentejn, tlieta, qed niddiskutu l-abord. X'inhi? Kif wasal minn hemm? By the way, ma nemmenx fid-dinja u laqasmat li hemm min nies jeżistu li huma pro-choice. Mhux veru favur l-għażla? Dawk in-nies kollha li mhumiex pro-life, favur il-ħajja, li verament huma favur il-mewt, iridu joqtlu. There's no such thing as pro-choice, the baby never chooses. Amen. It's pro-death. You want to kill. Trid toqtol il-ħajja bil-ġuf. Tiġi tkellimni bil-pro-choice? Who is choosing the baby? There's no pro-choice. Mela daqqa waħda titkellmu u ngħidu lill-poplu Malti jiena kontra l-abord. Issa qed niddiskutuh l-abord. Jew jiena kontra iż-żwieġ tal-istess tal-koppja tal-istess illum. Jgħaddu ftit jiem oħra. U issa jiena jiena naqbel li anke l-koppja tal-istess għandhom jiżewġu. Kif biddel minn hemm? Alaw. Kif biddel minn hawn Ġuda li l-Kristu qallu sidi u meta ħakmu x-xitan qallu inti li mallem, qallu inti teacher. L-għallim. Lejlek, għax ħakmilhom moħħhom. Għandna b'nies imexxu pajjiżna moħħhom maħkum mid-demonju. Għam nies fl-iskejjel imexxu skejjel. U anke skejjel li suppost jissejħu tal-Knisja. Moħħhom maħkum mid-demonju. Għalhekk jgħalmu l-ateizmu, jagħmlu l-evoluzzjoni, jgħalmu il-gender jew ma pro dawn l-affarijiet. Għax dawn huma affarijiet diaboliċi. Ħadd mu f'sensieħ jew għandu sensieħ ta' Kristu jiġi jgħallimlek u jaċċettalek dawn l-affarijiet ħmieġ moħżiża li huwa kontra l-sfaċċatament. Bil-forsi jidru id-demonju li jipprova jintroduċi dawn l-affarijiet u jinqela pupazz li ċaħad il-Kristu. U għara ma tmorrux tibbilaw għax taraw f'xi qudies jipprovaw jinfluenzawkom għal-vot. Kieku jiġu nifrafrafaj maybe. Għax hawnhekk jinħeles kieku jiġi. Ma mhux hemm. Ma jmur il-qudies ta' għax rajt il-qudies fuq qabel. Let's go. Hello. Same attract same. Halleluja! Jalla l-mulej għajjem f'pajjiżna mexxejja Kristjani ħalli relazzjoni li jmiss anke jekk ikun waħdu jew weħida nivvota lilhom. Halleluja! Amen! Amen! Għaxak iż-żmien jerġa' jasal. Pajjiżna
immexxi minn nies li moħħhom maħkum mix-xitan. Skejjel, ġo Malta għadu, x'madwar id-dinja kollha, da fajt disfortunatament huma komuni issa. Nies huma maħħhom mix-xitan. Tiġġustifikaw x'imma għax sar ħafna ġid. So what, hekk iridu jabukom bil-fors! U għara kollox huwa xogħolhom, Le, ħandallahom biex jagħmlu d-deni, mhux għal-ġid intalgħu. Meta jagħmlu ġid għax qed jagħmlu xogħolhom. M'għandek l-ebda obbligu int. L-obbligu li għandek wieħed huwa ta' Kristu, biss li dak. Meta partitarji wieħed jew ieħor jitulgħu jagħmlu xi ħaġa ta' ġid, ejtejja praise God. Almenu qed jagħmel xi ħaġa tajba. Imma ma jfissirx il-kumplament sar tajjeb ta'. Inti taħsbu li x-xita ma jagħmilx xejn tajjeb. Mhux taqsil dawk li kienu satanisti. Kemm ikollhom flus, kemm jagħtihom nisa, illa. U jtihom il-karozzi, u jtihom il-ġid. Mela x-xitan qalbu tajba. Int moħħok ħafif. U għadek minti tifhem xejn. Jew għax ma trid tifhem xejn. Hello! Itolbu aħwa, kemm hawn minnkom xi ħadd jixtieq jinnaf il-mulek poġġielu fuq qalbu biex ikun biex joħroġ għall-politika. Hawn xi ħadd f'moħħu poġġielu fuq qalbu biex joħroġ għall-politika biex verament, nisser ngħidilkom, anke jekk tkun dak li tbih il-passi tsiħħad ma jabbik, jekk int tkun ta' Kristu jgħidlek jiena ħan noħroġ lilek nivota. Basta ta' Kristu ma. Jgħidu li ma pastor ħadar bih il-votek. Le minix ta' anzi qed iwassal messaġġ. Amen? Ma ħadd irid joħroġ għall-periodika, kulħadd ġewwa jtibqa'. Ħadd ma jrid joħroġ. By the way, jekk xi ħadd il-mulej għajjem xi ħadd biex joħroġ verament mhux għall-politika jrid joħroġ joħroġ Kristu biex ikun fuġi ta' Kristu. Sorry, bela biex jaqbeż għal daħħa u laqqas biex jaqbeż għal naħa. Irid ikun hemmhekk biex ikun verament ambaxxadur ta' Kristu dan il-pajjiż. Amen. Amen! Halleluja, ftakruh dak kliem, għax nibża li dak li ngħid jien iseħħ. U għal dawk li jhom magħna madwar 12 sena, taf kemm il-affarijiet tilkom u seħħu. Amen? Halleluja. Gloria għal-mulej. Huwa żmien li jew inti niddu għal-mulej aħwa. Għaliex għax fl-erja tal-moħħ morru fi ktieb ta' Korintin, kapitlu 10, malajr. My Jesus, help us, Lord. I'm having fun in the sun. Hallelujah. Gloria lilek mulaqdis. Korintin, kapitlu 10. Skrittura li suppost nafuha rajnija f'ħafna messaġġi. Għadu ġabċipa li l-Aziz huna, Matthew, li għedi doqina dan il-mużika. Grazzi Ġesu. Dak taf xinu jgħamil intom, dak jem raġuni ta' tejdi di fejna fil-Bibja, Pastor. Ħani li kon fejni. Meta intom tmorru, peress li intom il-lejla ġejtu l-ITU, Intensive Care Unit, u għad issir cesarean, mux cesarean, namlu operazzjoni fil-qalb il-lejla, ma jgħek għax jina għadmu operazzjoni fil-lup, ovvjament, kif jgħamlu verament. Interessanti li jgħidu l-teatru, fil-teatru dejjem kont, imma. Għal-omri, imma xejdu l-għadi open heart surgery, ġini notajtu ma jibdaw jibdaw jitfaw l-ilma, jaqtaw l-ilma. Bħalli senat naqtakom, u dak jitfalkom l-ilma. Amen. Halleluja. Għara ma tiċċaqlax minne, ma xadni ma laċ. Halleluja. Mela, tieni Korintin kapitlu 10, vers 4. Jew nibdew minn vers 3. Tassew li aħna ngħixu fid-dinja, ma nissarrawx bl-armi tad-dinja. L-armi tagħna għal ġrid mhumiex
tad-dinja iżda għandhom il-qawwa ta' Alla biex iġarfu l-fortizzi. Aħna nwaqqgħu kull raġunament u kull kburija li tqum kontra l-arfin, mela meta inti tiġi kontra l-arfin ta' Alla, taf xi sejjaħlek Alla int kburi. Int min int la tmur kontra dak li Alla qal kontra l-arfin ta' Alla, int min int kburi. U min għandu id-deħ ħajisma'. Naraw fejn hu l-Kristjanizmu tagħna ta'. U kull kburija li tqum kontra l-arfin ta' Alla u njasru kull ħsieb. Kull ħsieb. Ejja nduru inna niddiskutu l-abort x'nagħmel. Jiġifieri niddiskuti lil min ħanoqtol jew ma noqtolx. Għazbis għana nibdew għaxseb għara kem niprofaw npoġġu bil-edo u niddiskutu li maħna naqtlu. Mela nibdew, x'nagħmel? Li kieku jien għal-Prim Ministru ta' Malta. Sewa, li kieku jien taf x'nagħmel? Min jagħmel abbord? Number one jena li kieku żgur ma nħallix idħol ġo pajjiżna. U li kieku tidħol nkun jiena wara l-Prim Ministru kun naħħajja fi Ġesu Kristu. Żgur! One. Imma li kiku, xaħat jgħamil abort. Nejdu, alright, inti tamil abort, tejli għax il-rejpjawni. Alright, dispeċini, għami jek il-rejpjaw. Number one, il-bicċa kbira ma jkunu xaxħa rejp. Ikunu l-eccezzjoni ta' rejp. Ġviri, fuq l-eccezzjoni għan iprofaw namlu plejtu. Sewa, imma jgħamlu abort. Għax il-rejp, miskina, sewa vera, xissa kun għadet minn trauma. Imma dik it-tarbija taf kemm hawn nies li kienu rejpjati u ħallew it-tarbija tgħix, u mbagħad tgħix kemm tawhom fer dik it-tarbija u ġabet barka fil-ħajja tagħhom u tagħhom tama u Alla jħalluha ħajja. Illum il-ġurnata anke nies li kienu babies li kienu ħajġu abortiti minn rejp, illum il-ġurnata madwar id-dinja jitkellmu fuq favur il-ħajja anke waħda minnhom ġiet hawnhekk, anzi ngħid minnhom ġew hawn. Jitkellmu hawn. Imma kru taf x'nagħmel jien, ngħidlek alright. Nejlek ma ħatiħu l-abbord, mux ħantijulek, ħatiħu l-abbord. Imma inti t-tamel sentenza l-ħabs, bħal meta xħat joqtol il-persuna. L-istess sentenza għandik. Għarra jtamlu l-abbord, mela jek xaħat jieħel l-ħabs 10 snin għax jkun qatel, mela għanda għandek 10 l-ħabs. U għamlu l-abbord, no problem. Ma jgħamluħx l-abbord, jizommuħ il-baby. Għax waqtil! Amen? Tittama la bod għamel, imma. Kemm hija sentenza enough? Ħajtek, mela ħajtek il-ħabs ta' kordin. Jew 25 sena. Tajjeb. Għax til ta' persuna xorta tiddiskutuha. Mela sewwa, niddiskutu til tal-safar kontra tiegħu, til tal-bajt tal-ħamiem kontra tiegħu, til tal-fekruni kontra tiegħu. Tajja, u naqbel ta' xi ma nħobbx nara til tal-ebda ħin. Le, til tal-baby dik le. Dik alright. X'tib ta' ipokrezija li bil-fors trid tiġi mix-xitan u mid-demonju mill-infern u dak ifisser l-infern jgħidu diġà tiegħek. Le għandi anke l-fatt li tiddiskutih. Inti ġaj possedut mid-demonju. U jalla il-moledik grazzja tindem u ssib post fejn tinħeles. Għax int qed titħallas qed tassegura post fl-infern waqt li tibgħat pajjiż l-infern miegħek. Fissem Ġesu Kristu, Kristjani, onesta morali u ta' kuxjenza, is-silenzju tagħkom jikkontribwixxi għal dan il-ħmiġ. Fimtu nisew? Is-silenzju ta' min għandu morali u prinċipji qaddisa u dak li huwa common sense, is-silenzju tiegħek jikkontribwixxi għal dan il-ħmiġ. Ma mhux jiena da mhux jiena li tu ma votaġġ għalih. La meċċej kontra tiegħu inti tikkontribwixxi għalih. Farfaru. Farfar. Ma l-jum tal-ġudizzju ħajjiġi għal kulħadd. Halleluja. U hemm liġijiet oħra li Alla jrid ikisser jaqla mill-eruq għax daħlu bil-qerq u daħlu minn wara l-kwinti.
Ma għadin għalaw. Zommu din il-kelma għad jiġi jum dawk il-liġijiet kollha jridu jinqalaw jiġġarfu fl-isem glorjus ta' Nazaret Ġesu Kristu li ben Alla l-ħaj li l-verità tiegħu ma titbidel qatt li l-istess il-bieraħ illum u għal dejjem għax il-kelma tiegħu hija stabbilita fis-smawiet. Halleluja! Amen aħwa! Daw l-affarijiet qed iseħħu fil-pajjiżi madwar id-dinja. Amen. Jekk ix-xitan ma jaħtaflek moħħok, ikun ħataflek waħda l-immaġinazzjonijiet tiegħek. Kulħadd jgħidha warajja imagination. Taf x'ilma kelma ġeja dik? From image? I imagine. Mela meta x-xitan ħataflek ħsiebietek, l-immaġinazzjoni tiegħek ħatafilek ukoll. Meta x-xitan jaħtaflek moħħok u ħsibietek, ir-raġuni tiegħek ħatafilek ukoll. Meta x-xitan jaħtaflek ħsibietek u moħħok, il-pjanijiet u l-iskopijiet ta' ħajtek ħatafhomlek ukoll. By the way, moħħkom jekk ix-xitan jaħtaflek ħsibietek, anka ir-raġuni tiegħek ħataflek. Please, issimawni eżis poplu Malti wawċi, il-mulej uħobkom, għandu pjana l-ħajjitkom, jiena nħobb il-din l-art li Alla sejjaħ li apostlu għal-ġofija, jekk kienet tgħidlin ta' apostlu minn mindu żgħir bajda minna sakemm kon kbir. Anzi issa bil-frottu bil-konferma f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Imma parti minn għandha kollu. Ħanilkom xi ħaġa. Meta inti Alla li tak moħ, taf li jina u inti ma narawx bajnejna. Aħna naraw moħna. Tafu di? Taf li inti b'moħħok tarab mux bajnejk. Dawnu ma biss it-twiqi tal-għajnejn vera. Imma l-għajnejn vera edin fuqaw, fuq ġewwa, fil-moħ, fil-ħsibijiet. Issa l-Bibja tgħidlek morru fit-tieni Korintin malajr. Tieni Korintin kapitlu 4. Qed titgħallmu xi ħaġa. Int vera tħobbu l-Alla b'qalbek kollu, b'saħħtek kollu u b'moħħok kollu. Vera? Lejla jankunu nies verament inħobbuh veru hekk. U jekk mhux hekk, m'intix Kristjan, issejjaħ jekk nisa Kristjan. Għodu attenti aħwa lil-min jgħalmilkom lil-lolitkom. Moħkom aħwa, Maltin għawġin, għodu attenti min jgħalmilkom lil-lolitkom. Għodu attenti fl-ma skejjel tibatuhom. Anka skejjel part-time ta' sfin, tal-mużika, tad-drama, tal-sports, tal-martial arts, għodu attenti. Għax dak li jiġi minnaw jinfluenza dak kollu li waħt taħtu. ħafna minnkom taħsbu bħali għax jiena ninfluenzakom ilkom, imma jiena influenza bil-kalma talla, xkun ma jidilkom norilkom bil-kalma talla. Mela jekk għandek persuni li moħħhom mhumiex d'akkordju ma' kelma ta' Kristu, dak li qed jinfluenzaw lilkom bih. Għodu attenti, minix kontra d-drama, imma ċertu skejjel ta' drama ma tibatuhomx hemm. Minix kontra sfin, fil-Bibja titkellem fuq sfin u jiena kont fin professjonista. Imma tidu attenti fil-ma skejjel ta' sfin, għax joħorġu, għax tibata tifla u toħroġ prostituta. Għalix, għax il-imħuħ ta' dik l-iskola huma meħuda, taken over, bi-spiriti ta' din id-dinja, ta' demonju. Be aware, people, wake up! This is real, ta' mux joke, mux teorija sabiħa.
it-tieni Korinti kapitlu 4, isma'u għadi vers 3. Jekk imbagħad l-Evanġelu tagħna jibqa' mistur għal dawk li jintilfu. Dawk li l-Alla ta' din id-dinja dalmilhom il-moħħ. Kif tista' ddallamlu l-moħħ? Mela mhux iddallmilhom għajnejhom, iddallmilhom moħħhom tagħhom nieqes mill-fidi biex ma jarawx jiddi-dawl tal-Vanġelu glorjus ta' Kristu li huwa xbija ta' Alla. Ismawni, jekk ix-xitan jirnexxielu jaħtaflek moħħok, int m'intix kapaċi tara l-futur tiegħek, m'intix kapaċi tifhem l-iskop tal-Alla għal ħajtek, m'intix ħatara l-affarijiet bħalma jarahom Alla, m'intix ħatifhimhom. Għax moħħok huwa meħud, possedut, taken over, kapparat mid-demonju biex inti l-verità tal-Alla ma tarajiex. Kemm hawn nies jgħidulok minix nara l-istess ħaġa li tara inti. Ma se nafsi, minti tara sewa rajt? Le, jien għajnejja tajbin. Imma minix nara l-tara. Kif m'intix tara? Daqshekk ovvja m'intix tara di. Għaliex mhumiex jarawha? Għax moħħhom huma mdawwal. Askolta imdallam bid-demonju. Inti tafu l-Iskrittura tgħid li meta Ġuda għamel il-ħsieb li jitradixxi lil Kristu, il-Bibja tgħidlek ix-xitan imbagħad daħal fih. Bil-ħsieb biss. Ma marx strada stretta da, jew testa ferrata strit. Bil-ħsieb biss. Mela, oqgħod attent x'taħseb fuq xi timmedita. Għax moħħok huwa għajnejk, huwa il-tower, it-torri ta' kontroll. Moħħok huwa s-suċċess tiegħek. Jekk inti ma tarajx moħħok fil-ħsibijiet, m'intix ħatara f'ħajtek. What you think is what you are. Fil-ktieb tal-Proverbi 27 tgħidlek bħalma l-bniedem jaħseb. Ekku. As a man thinks, so is he. Do you know what I think? I think I'm special. I'm blessed. I am anointed. I am chosen by God Almighty. Hallelujah. Jina ordained for such a time as this. Jina, I believe and I think that God is with me. I believe and I think that the greater one lives on the inside of me. Jina naħseb u nemmen, hallelujah, li Alla għandu pjana l-ħajti u dak li jritalla biss ħajseħ fil-ħajja, dak biss taħseb jien. Jina nemmen jina kapaċi għall-affarijiet kbar u meravaljużi fil-mulej. Dak naħseb. Kemm tara kbir, dak għax inti għadek moħħok b'dallam. Li kieku l-Kristjani kollha jaraw hekk. Kieku għada fil-gvern jissejjaħ River of Love. L-erba nitkellmu fuq l-identità tiegħek fi Kristu. U għal dawk li qed titilfu l-lezzjonijiet tal-erba, mura tidaqqa ta' il-batata tiegħek stess. Ash, you don't have to tell a dog to bark because he knows he's a dog. But many Christians don't know who they are. Ma ħafna Kristjani ma jafux minn huma. Amen. Hallelujah. Moħħok huwa fejn raġuni hija. Moħħok taf x'inhu wkoll aħwa? Moħħok huwa l-canvas. Ġirajtu għom l-screens qabel kien jagħmlu l-projectors bħalma ta' Burtokis. Immaġna dak il-canvas huwa kollu maħmuġ, mdellek kollu ħmieġ. Meta jitfgħu il-film fuq x'tara kieku. Ħmieġ u trab. U imbarazz. Għaliex għax il-projector huwa l-ispirtu. Nitkellmu fuq dak l-ispirtu tiegħek. L-ispirtu huwa l-projector, moħħok huwa l-canvas. Issa l-ispirtu tiegħek qed jipprova jipproġetta xi ħaġa. Qed ngħidlek li inti magħżul minn Alla. U le jiena midneb u jiena tiġiġa u jiena mina tajba xejn. Imma l-ispirtu Alla, l-ispirtu Alla. Alla nnifsu jammar fik, mhux it-tiġiġa.
Imminti moħħok peress li r-reliġjon qatlitulek moħħok u qalu lek li inti minti tajb għal xej u inti għandek bżonn il-qaddisin biex jidħlu għalik u għax inti midneb u inti għas għandek titkellem Alla, int fejn inti biex titkellem minn Alla. Sewa, u inti li għammintu dak ħmiġ. Allura l-istampa tiegħek il-kanvas tiegħek huwa kollu mdardar. Alla tipprova u inti twilet miġriet ma l-ispirtu tiegħek qed għandu battalja. Moħħok wara l-ħmiġ u l-konfużjoni kollha u l-ispirtu tiegħek jgħidlek le, inti bin Alla l-ħaj, inti midluk minn Alla, inti maħsub bid-dem għad Kristu. Inti għandek ismak fil-ktib tal-ħajja, inti kapaċi għal dak kollu li Kristu stess kien kapaċi, għax issa sopru li Kristu kien jagħmel testa ta' moment. Le jiena jew ma tarax. Il-kanvas. Uħsib il-kanvas ħares lejn dak taħdek, kull dik taħdek. Uħsib il-kanvas ta' ħajtek, uħsib l-screen, għax unut li kolli film sabiħ, jekk l-screen huwa maħmuġ, ma tistax tara xar. Amen aħwa. Halleluja. Meta aħna naħsbu biss kif taħseb id-dinja, inkunu għad nħallu li d-lalla ta' din id-dinja jinfluenzak u jagħmel aċċess f'ħajtek biex dak li jridu iseħħ f'ħajtek. Għalhekk Marija, Sidna Aziz Ġesu Kristu, qalet waħda mill-iktar stqarrijiet sbieħ li Alla l-Maltin kollha li jgħidu li jħobbu l-Marija jagħmlu. Ħajsir minni skont kelmtek. Mhux jiena ġas li tifla ta' wara l-bjut, ta' li ġej tasel, mhux aħjar dik timur qudis kuljum. Int mażula minn Alla. All right. La ta' int ma lekku. Int favorita minn Alla. La ta' int ekku. Jiena u intom ibitaw il-Marija. Għala, ħalqek u għajt, ma la attent, mole, jek ħajkun. Amen. Marija li kun teħx fosna l-lum kien tiġi rifrofrof, zgur! Waqt li l-sfada kattoċi kun għad jadraw l-istatu taħħal il-facċa tal-ohra ta' ti, mawdijiet kun għaw. Għax Marija kienet ħobb il-kelma għaddisa tal-la u għalet l-Ispiritu tiegħi jifraħ fis-Salvatur tiegħi. Ruħi tifraħ fil-kobar tal-Mulej u l-Ispiritu tiegħi jitħenna fis-Salvatur tiegħi. Amen. Għall-eżis kattolċi, well-meaning, imma misinformed. Kumlu bħal Marija. Għamel dak li jgħidlek hu. Halleluja. Halleluja. Gloria lil-Mulej għadis, mamma mia Ġesu ħani kamandi. Il-battalja għan-nazzjon tibda mill-moħ. Minar Kristu, kull moħ huwa mitluf. Infatti minar Kristu anka sens komun titlef. Isimawa, Rumani kapitlu 1, qed tuħdu pjaċi? Jekk għajjejt, God bless you, go home, go and hug the pillow. Hallelujah, we'll see you next week. Rumani 1, malaj. L-Ispirtu għaxin din tolbu. Kamu minnkom għad tolbu miħaj lejla. Hallelujah, anka jena ħanka balija nifsi għaxina marriċ xejn f'moħħi fuq il-kanvas ta' ħajti, marriċ għatra xaħġa ta' dinja. Għal dawk li jgħidulek intom brainwashed, inti tu jgħidulhom għax inti brain dead. Amen. I have been brainwashed by the word of God, by the blood of Jesus. Għax darba kont maħmux f'moħħi, kont mallem l-imbarazzu l-ħmerijiet tad-dinja biex inkun faċilment ikkontrollat u manipulat. Imma meta idda d-dawl għaddix tal-la fuq ħajti, jina qomt. Għax il-Bibja tgħidlek, iddi! U rajt dawn kbir idda fuq u l-poplu tal-la jgħidlek il-Bibja miktub teżajja l-poplu qaħam. Meta idda d-dawl. Għax il-pija fil-klam kulħadd raqat. U mar jismu l-omelija. Fil-raqda. Amen. Halleluja. Gloria al Mulej, Romani kapitlu 1, vers 120 moħkom men.
Għadu ġab xi kbira l-mulej, come on. Grazzi Ġesu. Billi l-bnedmin ma ġabhomx jarfu sewwa lil Alla, Alla rħielhom fil-femiet ħżiena tagħhom għaliex għax huma għażlu li ma jarfux l-Alla. Biex għamlu dak li ma jixraqx. Imtlew mela minn fejn? Il-Bibja tgħidlek their minds Alla tom għal moħħhom reprobate mind tgħidlek bl-Ingliż. Taf xi tisser reprobate mind? Moħħ li mhuwiex approvat minn Alla ma japprovax mill-ħsibijiet tiegħek, ma japprovax minn dawk il-meqżiżiet li inti qed tintroduċi f'pajjiżna. Alla ma japprovax dak mhumiex minn ħsieb Alla. World class bla valur. Alla jirreġettom, rejected, cast away, dak fisser bil-Grek. Cast away. Għaliex għax moħħok ġiwa bħalma jgħidu bl-Ingliż debased. Your mind has become debased. Hemm battalja bejn moħħok u l-Spiritu tiegħek jekk inti ta' Kristu xi tiegħek m'intix ta' Kristu kollok kemm ta' demonju. F'Rumani kapitlu 7 vers 23. Pawlu li hemm battalja bejn il-membri ta' ġismi u l-Spiritu tiegħi. Imma ġismi jikkontrollaħ moħħi ġieli notajtu intom. Li fejn l-moħħok imur ġismek għandek ħsieb mort. Għandi jabtit banana mort ħatta, għandi jabtit burger mort ħatta, għandi jabtit munara fuelm ħamunaraħ. Fejn l-moħħok mor saqajk. Għalhekk il-battalja, ismawni. F'Rumani kapitlu 8 vers 10 hemm skrittura tittamel ġimgħa ta' moda. U morru għamadu għamlu il-ġimgħa tieħ għamadu għam. Rumani 8 10. Tgħidlek jekk ġismek huwa mejjed minħabba dnub, imma l-ispirtu tiegħek huwa ħaj minħabba ir-righteousness, minħabba s-sewwa ta' Kristu. If your body is dead because of sin, yet your spirit is alive because of righteousness. Issa, mela jekk inti għandek l-ispirtu talla fik, inti issa dnub jibda jdejqek. Il-ħażen jibda jdejqek. Imma jekk inti moħħok ma tipproteġix, għax isimgħuni. Dak li Alla għamel morru fl-ewwel Tessalonikin, kapitlu 5. L-ewwel Tessalonikin 5, malaj. L-ewwel Tessalonikin 5. Halleluja, grazzi ġide, grazzi Ġesu. Jiena u inti il-mulej jridek tiegħu spiritualment, mentalment u fiżikament. Arawa, 3 Tessalonikin, kapitlu 5. L-ewwel Tessalonikin, skużi, kapitlu 5. Vers 23. U għalla taslim, iqaddiskom ġifiri għamilkom kompletament tiegħu jek fisser. F'kollox, kolla dej f'kollox. Mela taħħad parejt imma qalbi tal-mulej, qalbek mhux biżejjed. Kollok kemm trid tkun Alla. Kollok kemm int. F'kollox, mela ismawni. U għalla taslim iqaddiskom f'kollox. U jżomkom sħaħ bla mit-tifsa, 1, fl-ispirtu, 2, fil-ruħ, 3, u fil-ġisem. Mela fl-ispirtu tijak, fil-ruħ dak huwa s-suke, ġifiri l-immaġinazzjoni tijak, il-ħsibijiet tijak, l-emozjoni tijak, x'taħseb Alla jridu. U fil-ġisem, u ġismek ukoll. Jżomkom bla mit-tifsa mit-dnub. Tista' kif tista' jkun tgħix ħajja qaddisa? Tidnejlek xi ħaġa kif tista' jkun ma tgħix ħajja qaddisa meta Alla tal-univers jamar fik. Dak għax int mallem bil-bambin. Għalhekk ma tistax tifhimha di. Imma rejja mallem bir-re tar-rejiet. L-istess spiritu li qajjem il-Kristu mill-wiet jammar fija fik. Halleluja. Rumani 8:11. Dak ikkotajt. Grazzi Ġesu. Id-demonju anka sens komun joħodlok. Għalhekk li tgħodu attenti tipproteġġu ħsibijietkom. Halleluja, isimgħu wassa. Morru fl-ewwel Korintin 2. Ħalli tolbu, da ftit sekondi oħra. L-ewwel Korintin 2. Ħalli tolbu. Dal-waqt ngħidilkom biex inqumu jew mbaxxi raskom biex itolbu fl-imkien. Vers 16. Mela,
Ħanibda minn vers 15. Il-bniedem spirituali jarbel kollox, imma lilu ma jarblu ħadd. Għalhekk lilek ma jafmukx. Inta ħej kif titkellem. Inti m'intix għadin id-dinja. Hallelujah, praise the Lord, gloria lilek il-mulej, thank you Jesus. Jiena mwilet nisma' wiet. Jaqgħu tmur river of love, iva u misek tiġi inti ukoll. Bis-serjetà. Anke jekk jgħidilek l-akbar wieħed li jaħseb li huwa l-akbar wieħed f'pajjiżek, sew jekk hux gvernatur, sew jekk hux politikant, sew jekk hux tal-Knisja. Jekk jgħidulek inti tmur river of love, jgħidulhom iva u inti mistieden tiġi ejja miegħek ħanġi għalik. Ejja u tara, u meta tiġi tibda tara. Bħalma darba qal wieħed, darba qal xi ħadd stiednu biex jiġi hawn, u qal ħammur ħanara. U qal kif ġejt, vera bdejt nara. Għax qabel kont għami. Amen? Halleluja. Isimgħuha, 16. Minu dak li jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej? Min jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej? Min jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej? Għaw xi ħadd jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej? Min? Jiena u int. Dik hija skrittura mewwula mit-Testament il-Qadim. Min jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej? Min? Li ma l-iskrittura tgħidlek titqabel tgħidlek l-għajn li qatt ma ratu l-widnejn li qatt ma semgħu. Dak huma meħedin mit-Testament il-Qadim. Imissa kollha imwettqa fit-Testament il-Ġdid fi Kristu. Isimgħuha. Mela min jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej? Mhux id-dinja, mhux it-teologi, mhux minnu tal-Knisja. Imma aħna! Intom ma taqraw sew il-Bibja tagħkom hekk tgħid Kollox xejn tiegħi hekk tgħid aħna. Aħna għandna fina ħsieb ta' Kristu. Fil-Ktieb ta' Filippin kapitlu 2 vers 5 tgħidlek ħajkolkom fikom l-istess ħsieb ta' Kristu. Mela possibbli taħseb bħal Kristu? Mela. Inti kif taħseb hi? Bħal Kristu. Ma nistax nifhmek ta'. U żgur ma tistax. Għax ikollok l-Ispirtu ta' Kristu biex tifhem Kristu. Fil-Ktieb ta' Filippin kapitlu 4 vers 8 tgħidlek ħajkolkom daw il-ħsibijiet f'moħħkom. Ħsibijiet qadisa, ħsibijiet puri, ħsibijiet żbieħ, ħsibijiet ta' ġid, ħsibijiet li tibni, ħsibijiet ta' fidi, ta' kuraġġ, ta' xi ħsibijiet huma, ħsibijiet Alla. Meta fil-Ktieb ta' Efesin kapitlu 6 vers 17 tgħidlek u ħudu fuqhom l-elmu tas-salvazzjoni. Taf kif kien l-elmu aħwantom? Tagħandkom ċan? Kemm minnkom għandkom crash helmet? Tilbsu crash helmet. Għaw żewġ tipi ta' crash helmets, għaw dawk li jkunu hekk u duru għaw żgħar hekk. Jisom nofs piżella. Fuq rasek hekk. U mbagħad għandek il-full face, idur maħal hekk u hawnhekk ikollok għajnejk. Il-elmu li Pawla jitkellem fuq l-elmu tas-salvazzjoni kien bħal dak il-crash helmet. Kien jiksilek widnejk u kien idur magħhu. Allura meta qed jgħidlek ilbes l-elmu tas-salvazzjoni qed jgħidlek awtomatikament ipproteġġi moħħok u tħalli xejn ħażin jidħol minn widnejk. Ipproteġġi x'tisma'. Għax l-elmu jipproteġilek widnejk. Amen aħwan? Grazzi Ġesu. Fil-Ktieb ta' Romani kapitlu 12 vers 1 u 2 tgħidlek la tkunux bħad-dinja, la tħallix id-dinja tikkonformak kif trid hi. Imma kun trasformat billi ġeddet femtek. Biex ġifieri femetijak ikunu ġodda. Dik tiġdid ta' femetek. Biex ġifieri kif? Biex jiena u inti naħsbu bħal Kristu. Fil-Ktieb ta' Romani, fil-Ktieb ta' Efesin kapitlu 4 vers 23 ħanitolbu. Kitarra tistgħu tiġi, praise and worship li komplement tistgħu tiġu. Tgħidlek da, ħajkolkom fikom l-istess ħsieb spiritwali fikom. Issa lejja ħanitolbu, number 1, ħanamlu talba speċjali. Kulħadd jaqaf fejn inti. L-ewwel net, fil-Ktieb ta' Kolossin kapitlu 3 tgħidlek hekk, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, mela aħsbu fuq l-affarijiet li huma ġejjin mis-sema
Għax intom imwilda mis-sema, l-ispirtu tagħkom mela mwilda mis-sema, ma issa moħħok, issa moħħok inti li tagħmel xi ħaġa bih inti. Moħħok aħseb f'affarijiet tas-sema. Kien hemm proverb, kien hemm sej, kien jgħidu some people are so heavenly minded they are no earthly good. The opposite is the truth. When you become so heavenly minded, you become earthly good. Meta int ħsibitek verament ikunu tas-sema, inti mbagħad tista' tkun dawl tama fejqan għal din l-art. Illejla ħa nagħmlu żewġ talbiet. Ejja mbaxxu rasna l-ewwel. Grazzi tal-istennejtu miegħi, imma nemmen bla konvinzjoni, b'kull konvinzjoni li kellkom bżonna u li għanitkom u morru d-dar u għagġu simawa. Number one, jekk inti lejla jgħataw dejli passer dal-messaġġ kelli bżonn nisimgħu. Qoli dej, kun onest. Kien Ġesu, grazzi tal-onestà. Jien nisim kun onest magħkom u bla tlaqliq ta' xina jgħidlek jien stess għandi bżonn nisimgħu. Mhux darba fix-xahar, kull jum. Għax it-tiġdid tal-moħħ ta' x'naħseb u x'nipproteġi moħħi x'jidħol f'moħħi huwa xogħol battalja ta' kuljum. Meta bniedem jieħu għalih fuq banalità u offens, taf fejn jieħu għaw, entertainja ħsibiet banali. Meta bniedem jirrebella, minn hawn, jibda l-ewwel minn hawn. Id-demonju ma jista' jagħmellek xejn mingħajr il-permess tiegħek. Mela, number one, ħasasik mistoqsija, jekk inti m'intix imwieled mill-ġdid, u għadek m'inti żgur jekk inti salvat u verament ta' Kristu salvat maħsul bid-dem ta' Kristu d-nubitek maħfura, m'inti żgur ma titxie tkun żgur lejla u dejk il-passer priżit la palija għax jidin kun żgur lina ta' Kristu nkun salvat u mwieled mill-ġdid. Jekk inti dal-persona li dejk, għaw xaħat illum għalli dejk. Tixi tkun żgur li inti salvat, jekk inti għaw xaħat li mintom salvat, għalek m'intix ta' Kristu, m'inti żgur jekk intix verament tal-mulej. Tejli passer jim minn żgur jekk immut il-lejla, jina ħamur il-ġenna. Ma tixi tkun żgur. Il-Bibli tgħidlek li daw la feġġa miktuba lilek biex inti tkun taf biex jekk inti verament għandek libertà tal-ħaj inti għandek il-ħaj ta' dejjem l-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 13. Daw la feġġa miktuba lilek biex inti tkun taf, minti għadek ma tafx. Tixi tkun taf li inti salvat żgur 100%, għoli dek, jekk inti tixi tkun taf żgur jekk għadek ma tafx. Jekk inti taf żgur li inti salvat, għandek il-Alla fil-ħajja tiegħek u inti mwieled mill-ġdid, salvat mimli bl-Ispirtu Sant u ismak bit-tifel tib tal-ħajja li dejk. Jekk inti żgur li inti salvat. Żgur li inti tal-mulej, għolli dejk. Jekk inti tal-mulej żgur, jekk Kristu għassitu salvatur tiegħek għolli dejk issa stess. Issa ħansa sikom mistoqsija. Il-lejla ħanitlobkom biex intom tqumu mill-wifqa. U għal daw kollha li intom ħanitolbu miegħi, ħanitlobkom biex tiġu hawnhekk quddiem. Jekk inti tixtieq tinħeles minn ċertu ħsibijiet li ilhom jitambrulek moħħok, ħsibijiet ma nafx jkunu ta' pornografija, nisa, droga, gideb, jien naf biżgħat, jien naf għandek ċertu biżgħat, għandek ċertu fobjas. U ma x'inhu ma ħsibijiet taf li mhumiex ħsibijiet li ġej minn Alla. Ħsibijiet forsi nuqqas maħfra. Ħsibijiet forsi għandek xi vendetta, tixtieq tagħmel xi vendetta xi ħadd. Ixini da kollu, jekk dal-persuna janti, kun onest miegħek nifsek aħroġ barra s-sess ħanitlob talba ma'kom talba personali ma'kom kulħadd joħroġ s-sess. Daw kollu li għandkom bżonn talba, come on. Biex tinħelsu ħanamlilkom talba ta' ħelsin speċifika. U mbagħad ħanamlu talba oħra. Fejn ħanirrinizjaw fuq ħajjitna. Kam aħwa, kam la tisħix la tibżax. Halleluja, la tisħix. Gloria l-mulej. Jekk il-lejla din it-talba li ħanamlu, namluha verament minn qalbna, namluha verament minn qalbna kollha, halleluja. Il-lejla intom ħadkunu, halleluja, affixtu lid-demonju qalbek, b'saħħtek, biħsibietek u bħal qalbek bħaltek kollha u xidan ma jkollux claim waħda fuqek. Għax ħafna Kristjani għandhom il-Kristu f'qalbhom imma xidan fuqhom. Amen? Lejla, ħanamlu talba ta' ħelsin. Brother Matthew, please lead us in a worship song or something.
is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. أحسب واحد قاعدين كانوا هذول ولا أحسب شنو بدو أحسبين قاعد كسر بواحدك الليلة. Sing with me, how great is our God, and all will see how great. Nixin ngħidilkom aħwa għax insed ngħidha din. Kemm huwa importanti li jiena u inti nitolbu għall-mexxejja ta' pajjiżna. Nitolbu għall-mexxejja dawk li jmexxu pajjiżna l-iskejjel tagħna. Għal il-battalja li hemm ma' ħsibijithom kontra tagħhom minn demonji li jinsabu fil-wisq ta' smemet hija kbira. Għax id-demonji jaf jekk jaħtfu ħsibijithom jaħtaf pajjiż. Għalhekk itolbu għalihom. Itolbu għalihom. Għax it-talb tagħna Alla jisimgħu għax aħna għandna patt mal-ħaj. Amen. He's a name above all names. You are worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God. Hallelujah, rababa sarababa rosso. Come on, all go away, boy. F'atmosfera ta' ima u tifħin il-mulej. Kosava bosso kobabaj. Oria silamandria bosso. Koniria silamandria so. How great is our God. Yo singandara salamandria so. Olia la si. How great is our God. Oh, sing with me, how you are great, Lord, is our God. And always sing, how great, how great is our God, great, yes, Solomon, yes, hallelujah. Ora hindi ko na ilmulay. So, manarya. Hanamel talbo mako aħwa. Irridkom il-kol kemm inkom titolbu minn qalbkom. U b'konvinzjoni. U b'qawwa. Irridkom titolbu. Poġġi dek waħda fuq qalbek. U l-oħra fuq ħsibijiet u moħħok. Irridek da tgħidejn din it-talba minn qalbek ejda minn fommok. Tox tħares l-ewwel hemm. Jiena u inti l-lejla tnagħmlu deċiżjoni biex qalbi, ħsibijieti, saħħti, moħħi ma jkunu ħadd ħlief ta' Ġesu Kristu. Kulħadd jgħid dan warajja. Aziz missier, niġi quddiemek f'isem ibnek Ġesu Kristu. Grazzi tal-kelma tal-ħelsin tiegħek. Grazzi li inti provdejt li mulej. Ħelsin fuq is-salib permezz tad-dem ta' Kristu. Permezz tad-badijiet tiegħu. Ġesu jiena niġi għandek illum. Niġi quddiem it-tron tiegħek Abba missier. Permezz tal-kelma li inti tajtni lejla mulej. Illum naf li inti mhux biss trid qalbi, imma trid ukoll moħħi, u ħsibijieti, u ġismi kollu. Għalhekk mulej bil-qawwa u bl-awtorità li tinsab f'dak l-isem glorjuż ta' Ġesu, bil-qawwa tad-dem ta' Kristu. Illum kisser minn fuq ħajti kull ħsieb li mhux ġej minnek mulej. Kull ħsieb ta' gburija li jkun għalihom kontra l-arfin ta' Kristu Sidi. Kull ħsieb ħażin, kull ħsieb oppost Alla, kull ħsieb pervers,
kull ħsieb ta' gideb, kull ħsieb diaboliku, sessuali immorali, kull ħsieb ta' vendetta, odju, kull ħsieb li huwa grupp qudielek mulej, li kien jaħkimni fil-passat, inkisru issa stess, minn ħsibijieti, minn ġomoħħi, bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. U nieħu awtorità fuq kull spiritu ta' demonju li influenza li moħħi, li influenza li ħsibijieti, li poġġi li ħsibijiet negativi, diaboliċi, li morru kontra l-arfin tal-lam. Norbod dak l-spiritu, inraznu issa stess, u nikmandaħ biex jitlaq minn fuq ħsibijieti, minn fuq moħħi, l-immaġinazzjoni tiegħi, l-emozjonijiet tiegħi, għal-qawwa tiegħek, għal-glorja tiegħek, għal-tifħir tiegħek mulej. F'isem Ġesu Kristu, nirrilisja issa stess il-qawwa tad-dem ta' Kristu, nirrilisja issa stess il-qawwa tal-Ispiritu Santu, il-qawwa ta' dak is-salib mirakulus, glorjus ta' Sidi Ġesu Kristu. Nirrilisja l-qawwa tiegħek mulej fuq ħsibijieti biex dak kollu li mhux ġej minnek jinqala minn ġoleruq u jitqaċċat issa stess bil-qawwa tiegħek mulej. Grazzi mulej. Niddikjara issa stess li f'isem Ġesu Kristu jiena meħlus minn ħsibijiet negativi, minn ħsibiet diaboliċi, minn ħsibiet ta' biża', minn ħsibiet ta' intimidazzjoni, minn ħsibiet perversi u sessuali, minn ħsibiet ta' biżat, gideb, minn ħsibiet ta' gburija, kull ħsieb li jmur kontra tal-lam, niddikjara li jien ġejt meħlus minnu issa stess. U f'isem Ġesu Kristu, niddikjara li millum il-qoddim, jiena għandi moħħ Kristu, jiena għandi ħsibijiet Kristu, jiena naħseb fuq affarijiet qaddisa, affarijiet tal-lam, affarijiet li jħoġbu l-Alla. Kmanda l-ħsibijiet tiegħi li jkunu l-ħsibiet ta' Kristu, kull ħsieb li mhux ġej minn Alla, millum il-qoddim nirreġettah bil-qawwa tal-kelma tiegħek mulej. Niddikjara mulej li jiena li qomt mill-wiet ma' Kristu Ġesu millum il-qoddim infittex ħwejjeġ tas-sema fej Kristu qiegħed fuq il-lemin tal-Alla. Millum il-qoddim naħseb fil-ħwejjeġ tas-sema u mhux dawk li huma tal-art għax jiena mitt u ħajti hija moħbija fl-imkien ma' Kristu f'Alla. Millum il-qoddim ħsibijieti u ma' ħsibijiet Alla. Millum il-qoddim jiena naħseb bħal Kristu f'kull erja, f'kull sitwazzjoni bil-ħajja tiegħi, fil-finanzi, fil-familja, fil-relazzjonijiet tiegħi, mal-ħbieb tiegħi, mal-familja tiegħi, maħudi fil-Knisja, ħsibijieti u ma' ħsibijiet Alla. Illum niddikjara ħelsien, illum niddikjara għalija huwa jum il-ħelsien fi Kristu Ġesu. Halleluja! Halleluja! Worthy of praise. Kossara babriassa da kababasa. Kossoro babakanda. Great. Hallelujah. Izaga. Thank you, Jesus. Komplu wahru il-mulejahwa. Sobra baba basika darabosso. Karasie babradosso do kaba. Rosho babare bassandara yasso. Xaħat li bati bl-ansjetajiet. Minu dik il-persuna li bati bl-ansjetà. Minu dik il-persuna li bati bl-ansjetà. Anxieties, bl-ansjetà. Halleluja. Poġġi jdejk fuq rasek, sister. Dik li huma taħdeja, poġġi jdejk fuq sister. Xaħat ieħor li bati bl-ansjetajiet. Poġġi jdejk fuq rasek.
Jekk, minu ma dawk li batu bil-fobjas, fobjas bil-maluq. Fil-maluq, bati mill-fobja tal-eluq. U tal-fobjas ukoll tal-oli, fobjas tal-oli. Halleluja, poġġi dek fuq rasek. Ħan iddikjara, ħan irrisja kelma talla li għed il-bonet poġġili fl-ispirtu tiegħi. Għaw xi ħadd li inti tbati minn l-ADHD. Għax kellek xi ħaġa fil-realm ta' moħħok li ma kienx taħdem sewwa qawwija fil-ħajja tiegħek. Inħoss l-ispirtu tiegħi li l-mulet jgħid li din issa stess il-lejla infiq finna. Fisem ħatara totalment differenza fil-ħajja tiegħek, m'għandekx iktar ADHD fil-ħajja tiegħek għax il-mulet għadu kif ħersek u għamel miraklu sopraturali kreativ fil-ħajja tiegħek, issa stess poġġi dejkom fuq raskom da kollu qed nitlob għalikom. Jekk hawn xi ħadd ukoll li bati mill-migranja u li dek hawn xi ħadd bati bil-migranja. Le-migranja, xi ħadd bati mill-migranja? Halleluja, u li dek u poġġi dek fuq rasek. Ħardob għalikom issa stess, missi qadis. Daw kollha li batu bil-migranja, daw kollha li batu mulej minn fobjas ta' eluq, fobjas tal-oli, ta' dlam u qadis, anka fobja ta' xi insetti, għaw xi ħadd ibati bi fobja ta' xi insetti. Meta tara xi insetti tabdek fobja biża' u ansjetà. Il-mulej ħajjaħilsek u iridek timmaġina f'moħħok dak l-insett. U issa stess, kif ħajtlob għalik, ibda bil-fid irringrazzja l-mulej u tiġi fuqek ferħ speċjali sopranaturali, halleluja, li meta tarom illum il-qudiem tibda titħaq u tgħid jiena minn dak u tibża. Jiena minn dak qed jkun grazzi mulej, missi qadis, poġġi dekom fuq raskom. Daw kollu li kontu tbatu mill-fobja u dak li il-mulej tirċivi fejqan ta' ADHD. Fissem, dak l-isem glorjus ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret, bil-qawwa tal-ispirtu qaddisa tiegħek mulej, inkisser mulej kull fobja, mill-fobja mulej tal-fobja tal-oli mulej, fobja tal-dlam, fobja tal-insetti, tal-wirdin, tal-kokroċ, mulej fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret, inkisser dik il-fobja mulej għadis, nifu daw l-aqwa sa stess, Spiritu Santu, missa l-sa stess, irċiv il-fejqan tijak, ibda ringrazzja l-mulej il-fejqan tijak issa stess, ringrazzja l-mulej il-fejqan tijak issa stess, grazzi, indi fejja, fizem Ġesu Kristu, grazzi mulej, anka mulej fejqan, mulej mill-ADHD, fizem Ġesu Kristu nirrinisa tal-miraklu kreativ fik, bil-qawwa tijak mulej xejn mu impossibbli għalik mulej għadis. Halleluja, halleluja, grazzi Ġesu. Grazzi mulej! Halleluja! Fizem Ġesu Kristu. Gloria li lek mulej għadis. Kull il-fajja fizem Ġesu Kristu. Halleluja! Gloria mulej! Halleluja! Halleluja!